Bħala Unjoni Ewropea irridu nfittxu dejjem dak li jaqadna aktar milli dak li jifridna għax dak li jaqadna huwa ħafna iktar b'saħħtu minn dak li jifridna. Dan is-sens Ewropejista m'għandux jinħass kontra l-wieħed iħares l-interess nazzjonali tiegħu. Jien issa nibqa' favur Malta għax li tkun favur Malta ma jfissirx li tkun kritiku tal-Ewropa u lanqas ifisser li tgħid iva l kollox, imma ikollok sens kostruttiv ta' kif tmexxi l-ideat tiegħek għax l-ideat ma jiddependux mid-daqs tal-pajjiż imma mis-saħħa tagħhom. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tmiem summit informali dwar il-futur tal-Ewropa f'Sibiu fir-Rumanija. Dr. Muscat sostna li minkejja ċ-ċokon ta' Malta f'kull livell dejjem rajna li nħarsu l-interess nazzjonali u dejjem ħdimna favur Malta. Għal il-kontribut tal-ideat li Malta resqet fl-Unjoni Ewropea dejjem kien pożittiv u dejjem ra li l-Ewropa iżżomm sod mal-prinċipji li sawru tul is-snin. Dan is-summit tal-mexxejja Ewropej li sar fihom l-Ewropa iddiskuta x'direzzjoni se tieħu l-politika tal-Ewropa fil-5 snin li ġejjin minn wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew sas-sena 2024. Intant matul iż-żjara fir-Rumanija, il-Prim Ministru żar investiment Malti mill-kumpanija Maltija Alf Mizzi & Sons. F'Sibiu il-kap eżekuttiv tal-grupp Alex Mizzi u l-kap eżekuttiv ta' Zaccaria Jonathan Diamantino ħabbru li se jespandu l-operat tagħhom fil-pajjiż fejn diġà għandhom 10 żoni industrijali f'6 bliet fir-Rumanija. U qed naraw li jkollna iżjed kooperazzjoni anke ma' kumpaniji bħalna u ikbar minna biex naħdmu flimkien biex nkunu nistgħu noffru servizz aħjar u nkunu nistgħu iżjed nikkombattu kontra l-kompetizzjoni li kull ma tmur qiegħda tiżdied hawnhekk. Il-Prim Ministru qal li jinsab impressjonatu kburi bl-investiment ta' din il-kumpanija fir-Rumanija, iżda qal li mhux sorpriż minħabba reputazzjoni tajba li l-kumpanija għandha bħala investituri f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.